F'April ta' din is-sena in-numru ta' persuni b'impjieg full-time żdiedu b'5.1% filwaqt li dawk b'impjieg part-time bħala l-impjieg ewlieni tagħhom żdiedu bi 3.5%. Dan meta l-istess xahar tqabbel m'April tas-sena l-oħra. Stqarrija tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika qalet l-informazzjoni maħruġa minn Jobs Plus turi li f'perjodu ta' sena il-provvista ta' ħaddiema hekk kif definita għal fini tal-istatistika żdied b'4.4% u qabeż il-190,000. Kienu attivitajiet ta' servizzi amministrattivi u ta' sapport flimkien ma' attivitajiet marbuta mal-arti, id-divertiment u r-rikreazzjoni l-iktar li kkontribwew għaż-żieda fl-impjiegi. F'dan ix-xahar April meta mqabbel mal-istess xahar fis-sena ta' qabel kien hemm żieda ta' iktar minn 8,400 persuna full-time fis-settur privat, filwaqt li fis-settur pubbliku żdiedu bi ftit iktar minn 750. Intant in-numru ta' self-employed żdied b'iktar minn 720 persuna. Wieħed jista' jinnota wkoll kif filwaqt li l-irġiel f'impjieg full-time żdiedu b'4%, in-nisa żdiedu bi ftit iktar minn 7% fuq l-istess xahar tas-sena ta' qabel. Intant fil-qasam tal-part-time li żdied bi kważi 6%, l-ikbar kontributuri kienu s-settur tal-beħ fil-ħwienet u bl-ingrossa, tiswija ta' karozzi u muturi u attivitajiet professjonali, xjentifiċi u tekniċi. In-numru ta' persuni li kellhom full-time u part-time ukoll tela b'iktar minn 9% għal iktar minn 25,000 persuna. Filwaqt li dawk fejn l-impjieg ewlieni tagħhom kien part-time tela bi 3.5% għal kważi 35,000 persuna.